It-tqala, suġġett tqil, mhux għax mimli dbatija, imma x'mimli emozzjonijiet. L-emozzjonijiet ikunu literalment ma jqogħdux fejn xulxin. L-emozzjonijiet varjaw minn dawk ta' ġenituri jistennew dak il-moment li fih jagħtu lid-dinja dik li probabbilment tkun l-aktar ħaġa żgħiża lihom. Għal emozzjonijiet oħra ta' koppji illi sforzi ċirkostanzi ma jistgħux ikunu ġenituri inkella toħrajn illi jew tilfu t-tarbija tagħhom fit-tqala jew għal xi raġuni oħra din tmut kiesa u bieret sa ma tagħlaq l-ewwel sena. Lil dawn il-koppji li għaddew minn din l-esperjenza, illum hija l-ġurnata tagħhom. Waħda mill-iskop li nħolqod din il-ġurnata hija li dawn qishom ma jistgħu jitkellmu ma' ħadd, ma jistgħu jiftħu qalbhom ma' ħadd, ma jistgħu jaqsmu ma' ħadd. Isa kienet fl-antik kienet tabu li semmi l-kelma mewt. Illum il-ġurnata nitkellmu ħafna iktar fuqha. Sandra Castello li taħdem fl-isptar Mater Dei bħala l-bereavement midwife tispjega l-momenti diffiċli ta' dawn li għaddu minn din l-esperjenza. L-ikbar diffikultà fil-fatt hija li ssib il-koppji jgħidulek kont qed nipprepara biex nagħmel l-ikbar festa u kelli nagħmel funeral. Li hija xi ħaġa minn tarf wieħed għal tarf ieħor. Il-komunikazzjoni tibqa' l-aktar għodda importanti għall-omm milli tgħaddi minn din it-traċedja. Traċedja illi marbuta magħha hemm deċiżjonijiet diffiċli, mhux ta' stennija, imma ta' dwejja. U anke kultant jiġu f'diffikultà x'se nieħu miegħi, l-bejbi ħadd tmut, irid nieħu ħwejjeġ, irid nieħu ħrieqi. Dawn l-affarijiet li għal ħadd ieħor huma daqshekk sempliċi u nistgħu nirrisponduhom faċilment, għalihom jiġu passi diffiċli. Madwar 12% tan-nisa li joħorġu tqal jitilfu t-tarbija tagħhom fl-ewwel stadju ta' tqala. Fil-waqt li mill-4,000 tarbija li jitwildu f'sena, 40 biss imutu qabel jalqu l-ewwel sena.